Il-komunità tal-Maltin fi New York laqgħu biħġarhom lill-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca u l-Prim Ministru Joseph Muscat li qalb skeda mimlija sabu l-ħin biex iqattaw il-ħadd fil-għaxija fil-kumpanija tagħhom. L-opportunità li dawn jiltaqgħu magħhom żewġ awtoritajiet tal-pajjiż mhijiex daqstant faċli u għalhekk għal din l-attività attendew għexieren ta' Maltin minn madwar l-istat li minkejja li issa rabbew l-iruq tagħhom fl-Istati Uniti xorta waħda għadhom iħossuhom qrib il-gżira Maltija. Din attività swit ukoll opportunità lill-komunità Maltija biex jinġabru fiċ-ċentru Malti u fil-waqt li xi ftit nostalġija ma tonqos jiddiskutu wkoll il-progress li għamel pajjiżna tul is-snin. Din kienet okkażjoni iktar speċjali għall-komunità Maltija peress li din kienet l-ewwel darba li Mary Louise Coleiro Preca żaret iċ-ċentru Malti fi New York bħala President. Ifakrithom li huma jagħtu viżibilità lill-pajjiżna aqwa minn dik li tista' tagħti kwalunkwe ambaxxata. Għalhekk raditilhom ħarta reputazzjoni tajba li żammew. Qabel ma dan ukoll il-Prim Ministru li faħħar il-komunità Maltija fi New York tal-għaqda li hemm fi ħdana fil-waqt irringrazzjhom għall-ospitalità li dejjem urewħu.